Fid-dawl ta' tranzizzjoni li għaddej minna trasport pubbliku, l-Gvern rid jassigura li kemm il-pubbliku kif ukoll il-midja ikunu informati bl-iżviluppi li jkunu qed iseħħu. Sostna dan il-Ministru għat-Trasport Joe Mizzi b'referenza x-xogħol li sar sissa fil-qasam ta' trasport pubbliku. Il-Ministru qal li kull konsultazzjoni li saret sissa bejn il-Gvern u l-kumpanija Riva ġiet spjegata b'mod uffiċjali. Dan iġib fix-xejn il-kritika li saret fl-editorial tal-ġurnal The Malta Independent tal-ħamis 9 ta' Jannar fejn intqal il-pubbliku ma jafx qed jiġri fit-trasport pubbliku. L-istess editorial jiddiskrivi dak li qed jiġri fit-trasport pubbliku bħala sigriet statali. B'reazzjoni għal dan il-Ministru Mizzi fisser kif kull żvilupp li seħħ huwa dejjem ta' rendi kont ta' fiex kienet is-sitwazzjoni u x'inhuma l-għanijiet tal-Gvern li f'dan il-qasam minkejja d-diffikultajiet kollha għandhom kemm jista' jkun jintlaħqu l-aspettattivi tal-pubbliku. Huwa qal ukoll li meta jkunu firmati d-dokumenti relatati mal-ftehim u l-arranġamenti li qed iridu jsiru ma jkollu l-ebda diffikultà li jippubblikhom. Jien kull mistoqsija li ġiet mistoqsi tajt l-informazzjoni. Ma kelli xejn, ma żammet xejn miżur, ma se nżomm xejn mistur. Anzi, jien nista' ngħid illi l-agreement li hemm se nippubblikawh, id-dokumenti l-oħra illi qegħdin jista' jkunu biex jiġu mod uffiċjali, meta jkunu available nippubblikhom ukoll. Dwar l-espressjoni tinteress biex jintgħażel operatur ġdid privat ta' trasport pubbliku, il-Ministru Mizzi qal li din se toħroġ il-ġimgħa d-dieħla minflok din il-ġimgħa biex ikun hemm żmien biżżejjed tal-konsultazzjoni ħalli l-proċess jitmexxa bl-iktar mod serju u jkunu evitati sitwazzjonijiet diżastrużi bħalma ġara bl-introduzzjoni tal-Arriva f'Malta.